Mela, il-Kummissjoni Elettorali tatna direzzjoni, il-Partit Nazzjonalista kif għandu obbligu li jagħmel ħajkun qed josserva id-direzzjoni li tagħtu l-Kummissjoni Elettorali. Din kienet id-dikjarazzjoni ċara tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino ftit tal-ġimgħat ilu. Dan għal-mistoqsijiet ta' One News meta mill-ġdid kien staqsa meta l-Partit Nazzjonalista se jimxi mal-obbligi tiegħu u jippubblika l-kontijiet awditjati u rapporti ta' donazzjonijiet tiegħu. Hawn Piccinino kien wieġeb li l-Partit Nazzjonalista kien ta' żmien ta' estensjoni mill-Kummissjoni Elettorali wara li għal snin sħaħ taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech naqas milli jonora l-obbligi li għandu skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Tajb li tkun taf li l-Kummissjoni Elettorali wkoll tat extension il-Partit Nazzjonalista sabiex ikun jista' jagħmel ir-rapport. Kien hawn li Piccinino ikkommetta li jimxi mad-direzzjoni tal-Kummissjoni Elettorali wara li l-Partit Nazzjonalista ilu snin jikser il-liġi. Meta ħadd issottomettu? Fi żmien stipulat ukoll li tatna l-Kummissjoni Elettorali. Il-Kummissjoni Elettorali tat bej 6 xhur u 9 xhur skont għallim sena bħala estensjoni, aħna ħankunu qegħdin nagħmlu żgur li aħna ħankunu qegħdin osservaw id-direzzjoni nawlid. Aħna jiena qed nikkonfermajtlek il-Kummissjoni Elettorali tatna direzzjoni, il-Kummissjoni Elettorali tatna direzzjoni, il-Partit Nazzjonalista kif għandu obbligu li jagħmel ħajkun qed josserva id-direzzjoni li tagħtu l-Kummissjoni Elettorali. Iżda issa u magħruf li l-Partit Nazzjonalista lanqas l-estensjoni li jingħata għas-sena 2021 baqa' ma onora minkejja dikjarazzjonijiet pubbliċi minn Piccinino u saħansitra l-Kap Nazzjonalista innifsu Bernard Grech. L-estensjoni li jingħata kien propju sal-4 ta' Awwissu li għadda, jiġifieri aktar minn 3 ġimgħat ilu. Dan ġie żvelat mill-Gazzetta Malta Today fil-ħarġa tagħha tal-ħadd li għadda. Filwaqt li fakret ukoll li l-Partit Nazzjonalista kien injora lil Kummissjoni Elettorali 5 darbiet għal notifiki li ntbatulu biex jirregola ruħu. Bekk issa t-total tela għal 6 darbiet li l-Partit Nazzjonalista injora lil Kummissjoni Elettorali meta lanqas l-estensjoni li ngħata issa ma onora. Kemm ilu kap Bernard Grech għal sena sħiħa il-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma preżenta l-kontijiet finanzjarji awditjati tiegħu. Bil-kap iġib skużi differenti fosthom li ma sabx awditur. L-Partit Nazzjonalista qed isib diffikultajiet biex isib il-professjonisti kellu jammettija Bernard Grech innifsu wara li kien gideb u qal li l-kontijiet ippreżenthom xi ħaġa li ma kienx minnha. Kun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur mill-ewwel, pereżempju. U allura inti ċerti commitments ma tagħmilhomx fil-ħin.